Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija mhux jeskludi li jissejjaħ u jittieħed vot fil-Kunsill Ġenerali jekk ikun hemm il-ħtieġa li dan isir. Wara li s-sibt f'intervista fuq l-istazzjon 103 u qal il-ħamis se jitlaqqa l-eżekuttiv li matulu se tittieħed azzjoni konkreta, f'intervista pubblikata għal ħadd fil-Gazzetta The Sunday Times, Adrian Delija qal li mhux se joġġezzjona li jkun hemm vot ieħor fil-Kunsill Ġenerali jekk ikun hemm bżonn. Mhux se nipprova niddefendi l-pożizzjoni tiegħi b'teknikalità, tenna il-kap tal-Partit Nazzjonalista. Dan b'referenza għal klawżola fl-istatut tal-partit li tajt li ma jistax jerġa' jissejjaħ vot ta' fiduċja fil-kap tal-Partit Nazzjonalista qabel ma jgħaddu sentejn mill-aħħar vot. Adrian Delija fil-fatt kien rebaħ vot ta' fiduċja mill-Kunsill Ġenerali propju sena ilu u tenna li hu marbuti rispetta l-verdett moti mill-membri tal-partit u l-istatut li jgħid li il-kap ikun elett mit-tesserati u jitneħħa mill-Kunsill Ġenerali. Adrian Delija qal li jikkonsidra l-għażliet kollha inkluż l-għażla ta' vot fil-Kunsill Ġenerali. Mistoqsi x'azzjoni jieħu wara li jkun sar dan il-vot, Adrian Delija qal li jekk jitlef dan il-vot huwa jitlaq iżda jekk in-nies jiddeċiedu li jżommuh bħala kap, dawk li esprimew li m'għandhomx fiduċja fih għandhom jagħmlu l-għażliet tagħhom. Minnaħa l-oħra, Adrian Delija qal li l-Partit Nazzjonalista ma jistax jitlef aktar nies u qal li ma jistax jagħmel dan waħdu jew jekk il-partit jieħu pożizzjoni militanti fuq kollox. M'għandniex bżonn politika tribali għaliex din ma twassal imkien, tenna Adrian Delija. Dwar iċ-ċats ma' Jorgen Fenech, il-kap tal-Partit Nazzjonalista, tenna li wara li sar magħruf li Fenech u s-sit ta' 17 Black u qatt ma ltaqa' miegħu u qatt ma mar jikol miegħu u kien qallu li Pier Portelli kien se jħossib il-loġistika sabiex jirrifjuta din l-istedina bil-pulit. U tenna mill-ġdid li hu miftuħ għal kull skrutinju u mhux qed jattakka lill-midja. Madankollu Adrian Delija sostna li hemm min għandu interess u għandu xi gwadanja mill-fatt li hu jinżamm taħt il-lenti.